Il-pajjiżi tal-Mediterran dejjem għandhom jingħaqdu u jiddjalogaw. Dan intqal mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo waqt diskors f'Jum Il-Mediterran. Il-Ministru Bartolo saħaq li dak diskuss f'Helsinki fis-sebgħinijiet dwar l-importanza li saltan il-paċi fil-Mediterran biex ikun hemm stabilità fid-dinja għandu jispira lill-pajjiżi Mediterrani sabiex jiddjalogaw. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Evarist Bartolo fakkar kif kull min rid jaħkem lill-Mediterran ipprova jaħkem jew ħakem lil Malta, għal kif Malta tista' tkun kruċjali biex tkun fuq quddiem tal-ħelsien u l-ġustizzja ta' pajjiżi oħra fir-reġjun. Semma kif fil-preżent il-Mediterran qed jaffaċċja diversi sfidi. Dan huwa post fejn il-klima, l-emerġenza tal-klima qed tinħass ħafna iżjed minn postijiet oħra bil-nixfa jew bil-blarar għax it-temp li qed jagħmel huwa estrem, jagħmel ħafna xita u fl-istess ma jagħmel xita. Sfida oħra li semma il-Ministru Bartolo hija dik li tinbidel l-ekonomija bbażata fuq il-żejt għal waħda sostenibbli. Waqt din il-konferenza tkellmu wkoll l-ambaxxaturi ta' Spanja u l-Eġittu fejn saħqu fuq l-għaqda u s-sostenibilità. Huma uraw l-apprezzament lejn Malta li tul l-istorja kienet u għadha ċentrali sabiex dan ir-reġjun ikun wieħed ta' paċi.